Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħatar ġurnalista ta' Times of Malta biex tmexxilu l-kampanja l-elezzjoni ġenerali. Il-ġurnalista hija Caroline Muscat, l-istess waħda li fl-aħħar 3 snin intużat kontinwament mill-Partit Nazzjonalista biex tikteb rapporti kontra l-Gvern. Fil-fatt, flimkien Mivan Camilleri, Caroline Muscat kienet waħda mill-iktar ħorox fit-Times of Malta fil-kritika tagħha lejn il-Gvern u żejl tal-Oppożizzjoni. Kien fis-qarja tal-Partit Nazzjonalista li r-rabta kienet issiġillata b'mod uffiċjali. Fjant qal li Muscat inħatret campaign director. Il-Partit Nazzjonalista qal li Caroline Muscat irriżenjat mill-kariga u minn viċi President tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin. Muscat kienet għadha tikteb fit-Times of Malta fil-waqt li kienet diġà bdiet tinnegozja ma' Simon Busuttil biex tmur taħdem fid-dar ċentrali. Fl-istqarrija qalet li l-ewwel ħaġa se taqgħad tim li jkun iffukat li jisma' l-bżonnijiet, it-tħassib u x-xewqat tan-nies.